Għandkom xi app li nista' nuża imma bil-Malti? Din hija mistoqsija li ta' sikwit jisimgħu terapisti tal-lingwa minn fom ġenituri bit-tfal li għandhom diffikultà biex jitkellmu tajjeb. Kien għalhekk li d-Dipartiment tad-Diskors u l-Lingwaġġ fih dan il-kura primarja flimkien mal-Fondazzjoni Vodafone ħadmu flimkien biex ħolqu l-app Naqra Naqra, inizjattiva li kienet ippreżentata lis-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern. It-terapista Veronika Montanaro spjegat kif l-app se tgħin lit-tfal iżidu l-għarfien tal-fonoloġija, jiffamiljarizzaw mal-ħsejjes u ma' kliem li jixxiebħu. Ħloqna logħba għat-tfal biex inkunu nistgħu naħdmu fuq il-pre-litterizmu tagħhom. Allura fl-application li hemm ġifieri ħloqna 4 logħob differenti fejn nittargetjaw anke ċertu affarijiet 4 ħiliet differenti anke tfal. Allura hemm affarijiet bħal rima, bħal li t-tfal iridu jsibu anke l-ħsejjes tal-kliem, qablu l-kliem mal-istampa. Fl-istess waqt it-tfal ikunu qed jieħdu pjaċir jitalmu. Montanaro spjegat kif l-app se tiffaċilita iżjed ħidmithom mal-pazjenti. Għalina tajjeb li speċi qegħdin nużaw xi ħaġa moderna bħal teknoloġija li fl-istess ħin għax qabel anke konna nużaw sistemi anke tradizzjonali, forsi konna nużaw iktar stampi, qasqsu ħafna stampi u hekk issa llum il-ġurnata anke bit-teknoloġija nkunu nistgħu nużaw ċertu applikazzjonijiet biex inkunu nistgħu ngħinu tfal li għandhom kemm fil-każ tagħna diffikultajiet f'ċertu aspetti. Il-kap tad-Dipartiment tal-Patoloġija Rita Mikallef rimarkat kif ħidmet it-terapisti se tissaħħaħ ukoll permezz ta' donazzjoni ta' 40 tablet li nataw mill-Fondazzjoni Vodafone. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Vodafone Michelle Makelli irrimarka l-importanza li s-settur privat ikun tajnuna biex jissaħħaħ is-servizz tas-saħħa pubblika. Pala settur privat għandu dmir ukoll li jagħti kontribut għas-settur tas-saħħa bħala Vodafone Foundation qed nieħdu pjaċir li qed nużaw it-teknoloġija tal-mobile biex għamilna dil-app li eventwalment ħatejn it-tfal ġew aħna li dak huwa importantissimu li inti għandek l-industrija privata li qed tqarreb lejn is-settur pubbliku.